Wara li jeħel il-budget ta' Novembru li ġej se jkollha ssir elezzjoni ġenerali u jkun gvern ġdid li jkollu maġġoranza fil-Parlament li jippreżenta budget ieħor. Hekk iddikjara fil-blog tiegħu id-deputat Franco De Bono. Jisħaq illi mhuwiex minnu l-impressjoni l-qed tingħata li jew jgħaddi l-budget ta' Lorenz Gonzi jew xejn. Uħud staqsewni kif nista' niddikjara minn issa li se nivvota kontra l-budget meta dna ma nafx miżuri se jkun fih jgħid De Bono. Il-mistoqsija żdanda tkun jekk huwiex għaqli lill-Prim-Ministru minkejja li ilu xhur jaf li mhux se jgħaddilu l-budget jaħli l-ħin tal-pajjiż u jippreżenta xorta waħda. Franco De Bono qal li għandu kull dritt li ma jappoġġjax li Lorenz Gonzi wara li ħalla li l-ost ingat fil-kabinett. Għall-ewwel darba żvela kif wara l-problemi li nqalgħu fil-Parlament f'Jannar li għadda, l-istrateġisti tal-Prim-Ministru kienu ddeċidew li jsejħu elezzjoni ġenerali dan ix-xahar jew mhux aktar tard mix-xahar iddieħel. Qal li fi frar il-Ministri saħansitra ntalbu jippreżentaw rapport lill-Prim-Ministru dwar proġetti li setgħu lestu sa Ottubru. De Bono jkompli li ħsieb tal-Partit Nazzjonalista kien li jeħles minnu minn Ġesmund Muljetu minn Jeffrey Pulicino Orlando jippreżenta xi kandidati ġodda u jiġri lejn elezzjoni ġenerali. Il-Partit Nazzjonalista ħaseb li l-festi tal-Indipendenza kienu se jagħtuh spinta iżda dwejja fost il-poplu spiċċa żdied. Għalhekk il-pjan sfaxxal kollox u issa l-budget ta' Novembru li ġej mhux se jgħaddi u l-festi tal-Miliet se jitħarbtu. Iwissi għal darba oħra Franco De Bono.